L-iżviluppatur Awċi Joseph Portelli qal li se jirrinunzja l-permess ta' żvilupp ta' villa fl-inħawi tal-Muxi fil-Qala u qal li qed jagħmel dan minn jeddu b'effett immedjat. Fi-stqarrija saħaq illi l-każ tiegħu ingħata attenzjoni mill-midja. B'reazzjoni għal dan is-Sindku Laburista tal-Qala Paul Buttigieg qal li jinsab ferħan u sodisfatt biex bekk ma jinfetħux preċedenti għal żviluppi oħrajn. Ferħan sodisfatt fisem Minister tal-Qala u nemmen bisħieħ li dan il-proġett ma seħx minħabba l-outcry tan-nies li kien hemm. Dan ma kienx ċajta għax minħabba dan il-proġett kien ser jiftaħ floodgates fuq areas oħra simili bħal dan tal-Qala. Fuq dan il-każ, meta nhar il-ħamis ġie approvat il-permess mill-Awtorità tal-Ippjanar il-Kunsill Lokali b'maġġoranza Laburista tal-Qala kien saħaq li se jappella mid-deċiżjoni u oppona bil-qawwa dan l-iżvilupp. Il-Kunsill Lokali b'maġġoranza Laburista kien saħaq li l-post għandu jibqa' jżomm il-karatteristiċi rurali tiegħu. Anki l-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi kienet qalet li fil-prinċipju dan l-iżvilupp huwa inaċċettabbli. Iċ-Chairman tal-ERA, il-Professur Viktor Għaxaq, ivvota kontra l-iżvilupp propost. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.